Il-Kamra tan-Negozju għal Għawdex temmen fil-ħtieġa ta' diskussjoni usa dwar tibdil kostituzzjonali u sistema parlamentari aktar effettiva li ssaħħaħ il-governanza nazzjonali. Madankollu, il-Gozo Business Chamber ma taqbilx mal-proposta inkluża fid-dokument tal-Kamra tal-Kummerċ fejn qed jiġi proposti li d-Distrett ta' Għawdex ikun estiż biex jinkludi kemm il-Mellieħa kif ukoll l-Imġar. Fil-każ ta' Għawdex din mhix sempliċement kwistjoni ta' numri, imma fuq kollox kwistjoni ta' xi jirrappreżenta pass bħal dan. Il-Kamra tan-Negozju f'Għawdex temmen illi effettivament din l-azzjoni tkun qed tfarrak l-integrità ta' Għawdex. U hekk kif id-diskussjoni dwar ir-reġjonalità ta' Għawdex reġgħet qed tiddomina l-aġenda nazzjonali, proposta bħal din turi nuqqas ta' sensittività lejn reġjun li matul is-snin wara kemm hu distint u li għalih inħasset ħafna drabi n-neċessità li jkun hemm politika reġjonali distinta. Li Għawdex ikollu l-membri parlamentari tiegħu stess li jitkellmu b'mod speċifiku għal Għawdex hi waħda mill-iktar kisbiet importanti għal Għawdex fl-istorja riċenti ta' Malta bħala nazzjoni indipendenti. U x-xogħol ta' dawn il-membri parlamentari kien kruċjali matul is-snin biex il-ħtiġijiet ta' Għawdex jiġu indirizzati. Għalhekk il-Gozo Business Chamber tħoss li l-proposta biex Għawdex jiġi maqut ma' lokalitajiet oħra tmur kontra ħsieb tar-reġjonalità u fil-fatt tpoġġi fil-ġenb waħda mill-kisbiet f'termini ta' governanza li Għawdex akkwista matul is-snin.